Għal ħafna, is-suġġett tal-matematika huwa uġigħ ta' ras. Iżda għal numru sostanzjali ta' studenti Maltin u Għawċin, is-somom jaħdmuhom f'kemm trott salib. F'kompetizzjoni internazzjonali li saret dan l-aħħar bl-isem ta' Super T Mental Math, l-istudenti Maltin u Għawċin kisbu riżultati impressjonanti minn fost eluf kbar ta' parteċipanti. Uħud minnhom ġew mal-ewwel 10 fil-kategorija tagħhom u oħrajn saħansitra kisbu l-ewwel post. Iltqajna mal-istudenti rebbieħa fl-Iskola Sekondarja Kulleġġ San Benedittu f'Ħalkirkop li spjegaw il-kompetizzjoni u kif tgħinhom f'ħajjithom. Din hija forma ta' logħba tikkomunika aktar ma' sħabek waqt il-ħin tal-break u wkoll waqt l-eżami jagħmluk iktar fast u tkun kapaċi taħdem is-somom inti minn moħħok bla ment. This kind of activities help us in the real life. For example, when we're going to a supermarket, this will help us work out the things mentally. Fil-ħin tal-klassi nkun qed nistudja għal dawk l-affarijiet li joħorġu f'kull karta tal-mezz, speċjalment fl-O level. U waqt is-Super T nkun qed nistudja speċifikament għal li joħroġ fil-mental paper tal-eżami. Fil-opinjoni tiegħi għenitni ħafna biex nespandi l-loġika tiegħi u kif nħares li suġġett tal-matematika. Ma taħsibx il-mezz bħala xi ħaġa ta' dwejja, iżda taħsibha bħala kompetizzjoni bħalma fil-verità hija, allura tieħu aktar gost biha. Il-kompetizzjoni hija maqsuma fuq 5 livelli u l-iskop huwa li l-parteċipant jaqta l-ikbar ammont ta' somom fl-inqas ħin possibbli. Alexander Ellul, il-kap tad-Dipartiment tal-Matematika, fisser kif l-iskop huwa li l-istudenti jkunu mħajra jilagħbu u jaħdmu s-somom mingħajr ma jużaw calculators. Ħafna drabi dawn l-istudenti jiġu fil-breaks hawnhekk, ġifieri jieħdu mill-ħin liberu tagħhom ħanejdu hekk biex jaħdmu is-Super T. Fl-aħħar mill-aħħar wara sena sieħa jaħdmu kemm bil-kards u kemm fuq il-kompjuter, inresquhom mbagħad internazzjonalment fejn jikkompetu mal-kumplament tad-dinja. Għawdex ukoll kien rappreżentat permezz tal-iskola primarja Kulleġġ Għawdex tal-Arb. Żewġ studenti Għawċin ġew l-ewwel fil-kategoriji tagħhom kif spjegat Antoinette Grek li hija l-għalliema li toffri appoġġ fil-matematika. Bħala Gozo College marru tajjeb ħafna fejn il-Gozo College Art Primary kellhom żewġ studenti li ġew l-ewwel minn żewġ kategoriji. Riżultati ferm impressjonanti bl-istudenti jesprimu sodisfazzjon u saħansitra diġà qed jaħsbu fis-sena d-dieħla. Ħadd gost nieħu fija għax waqt li kont qed naħdem is-somom kont qed nitgħallem u nieħu gost. Din hija kompetizzjoni internazzjonali, jien ipprattikajt kemm iskola u kemm id-dar. Is-sena d-dieħla ħan nipprova narġa' nġib l-ewwel u nieħu gost fil-year 4. U għal min jitħajjar jara l-kapaċitajiet tiegħu jista' jżur is-sit www.supertmatic.net u jara sa fejn iwassal moħħu.